Waqt li l-bicċa kbira tal-Europa tinsab iffukata fuq kif se il-kriza l-prezziet il tal-enerġija, il-taqlib ċivili u l-kollas il ekonomiku, il-buro tal-parlament huwa iffukat fuq affarijiet li ħallulu l ferm aktar liħ il-kariki komdi. Għal dan il-ġurnal influenti politiko, meta kompla jirrapporta dwar il-saga li ila il-ġimat -il għaddeja fi Brussel, biex lit il-lemenija ta' Metzola, it-taljan Alessandro Kjokketti, jieġi installat bħala segretarju ġenerali irġdit tal-Parlament Ewropew. Il-ġurnal il-rapporta dwar kif il-Buro tal-Parlament Ewropew li huma mil-President Roberta Metzola, l-14 il-deputat taħħa u ħames membri oħra et tjadġel kem jiflaħ biex wetta ftejim li sar wara bibim maluqa biex il-pjan dwar Kjokketti ikun jistajseħ. Dan il ftej minn taħt li għan għal kritika għawija ta' nepotizmu ġol Parlament Ewropew n-nifsu kifu kol minn barra minnu jinvolvi li ċifu fsafta mezzola jihu l-aktar kariga imħalsa tajjeb fil-Parlament bla poċ tal-grup ta' xellug fil-Parlament bit-pattija esponent tal-grup ta' xellug għandhom jenataw l-ola karigi f-Direttorat Generali ġdijt fjamant li allegatament inħolo apposta. Il-ġurnal għal li kiseb kopja tal-agenda tal, agenda, tal laqa tal-buro tal-parlament wara l-prajer tas-sajf li sessir narritni u l ewwel punt għad-diskussjoni u għaffariet relatati ma l-istaff li naturalment ifisser il-proċess tal lazla ta' segretarju ġenerali ġdijt. Il-ġurnal ikwo ta' rezoluzzjoni li kien għadda l-Parlament Ewropew fl-2018 li tisħaq fuq l-importanza kbira ta' trasparenza fil-ħatra ta' pozizjonijiet oljien bħal dik ta' segretarju ġenerali. Din rezoluzzjoni tejt li dawn il-ħatriet għandhom isiru b'mod indipendenti minn ħatriet oħrajn biex jiġu evitati suspetti ta' mhux trasparenti. F'din ir-reżoluzzjoni l-Parlament kien appella wkoll l-istituzzjonijiet u entitajiet tal-Unjoni Ewropea biex iwafqu il-prattika li nies jiġu installati f'pożizzjoni oħra għax dan jista' jkun ta' dannu għal proċeduri u bekk ipoġġi friskju il kredibilità tal-Unjoni Ewropea. Ir-riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew tisħaq ukoll l influenza politika m'għandix timmina l-applikazzjoni tar-regolamenti tal istaf tal-Unjoni Ewropea. Dik ir-riżoluzzjoni il parlament Ewropew kien qaddiha fid-dawl tal-manuvri li kienet tagħmel il-Kummissjoni Ewropea biex dak li kien il-Chief of Staff tal-ex-president tal-Kommissjoni Jean-Claude Juncker jieġi jie installat bħala is segretarju ġenerali tal-istess Kommissjoni. fruqat li l-not li fl-2018, il-Parlament Ewropew kien ċanfa il l-Kommissjoni Ewropeja għal dak li refera għalih bħala abbus. Il-ġurnal politiko ikkummenta Lil min kienet ta' minn rasu dakinar, lil l-qoddim il-President tal-Parlament stess kienet setkun trittin stalla lil xi ħadd minn taħħa f'pożizzjoni e olja u jkollha tibbla il-klim.